Nilqawkom fil-Palazz Verdala għal dan il-kunċert ta' Jum l-Indipendenza 2020 mill-Orkestra Filarmonika Nazzjonali taħt id-direzzjoni ta' Maestro Michael Laus. Dan il-kunċert qed isir bil-kollaborazzjoni ta' Festivals Malta taħt il-patroċinju tal-President ta' Malta, l-Eċċellenza tiegħu Dr. George Vella. Sa ċertu punt l-indipendenza ta' kull pajjiż tmur id fit mal-identità nazzjonali. U fil-fatt, dak li se nkunu qed nagħmlu f'dan il-programm kif uħud mis-siltiet se jippruvaw ifittxu dik l-identità nazzjonali permezz tal-mużika. L-ewwel xogħol li se nisimgħu huwa tal-kompożitur Ungeriż Bela Bartok bl-isem Romanian Dances. 6 movimenti osra li huma bbażati fuq melodiji tradizzjonali mit-Transilvania fir-Rumanija. Tajjeb nosservaw li fit-tielet moviment l-ottavin se jimita il-flawt pastorali u fir-raba' moviment il-vjolin jimita l-ħozzigan jew ġipsi. Melodiji tradizzjonali li Bartok jirnexxielu jeleva għal kompożizzjoni klassika tas-sew oriġinali.
Tislima lill-kompożitur ċelebri Taljan Ennio Morricone li miet aktar kmini din is-sena fis-6 ta' Lulju li għadda. Morricone jibqa' magħruf mad-dinja kollha għal melodiji memorabbli li kiteb għaċ-ċinema. Waħda minn dawn bla dubju hija Deborah's Theme mill-film Once Upon a Time in America. Id-direttur Ingliż Leopold Stokowski darba qal l-artist ipiter bil-kulur fuq it-tila, waqt li il-mużiċist ipiter bil-ħoss fuq is-silenzju. Fil-każ tal-orkestra l-akbar pinsell jinsab fidejn id-direttur. Se nisimgħu kumment minn Maestro Michael Laws. Is-siltiet li għażilna llejla kollha għandhom ċertu identità nazzjonali qawwija. Għalhekk pereżempju l-ewwel silta hija ta' kompożitur Ungeriż Bartók. U huwa kollezzjoni ta' danzi mir-Rumanija, danzi folkloristiċi mir-Rumanija.
Fil-fatt Bartok kien ġabaru mit-Transilvania, mir-reġjun ta' Transilvania, illi illum il-ġurnata huwa parti mir-Rumanija. Però fil-fatt qabel kien parti mill-Ungerija wkoll. Silt oħra li ħan nispiċċaw il-kunċert biha fil-fatt hija tal-kompożitur Russu dak iż-żmien mill-Unjoni Sovjetika, Rodion Shchedrin, li hija silta mill-Carmen Suite li huwa arranġament fil-fatt tal-mużika tal-opera ta' Bizet bl-istess isem. Kompożitur ieħor li ħandoqqu silta tiegħu huwa Ennio Morricone, illi ħallina din is-sena. Kompożitur kien prolifiku ħafna, kiteb mużika għal kull ġeneru, però fil-fatt l-iktar li baqa' magħruf kienet tal-mużika taċ-ċinema fil-fatt. Ħanisimgħu silta it-tema ta' Deborah mill-film Once Upon a Time in America. Ma jonqos ukoll li ninkludu bħalma nagħmlu dejjem f'kunċert tal-Indipendenza kompożituri Maltin. Fil-fatt din is-sena għandna kompożizzjoni tal-kompożitur Charles Camilleri, illi ovvjament illum nistgħu nqisuh bħala kompożitur klassiku Malti, affermat ħafna, li l-kompożizzjoni hija l-Chord Dances from Malta. U għażinnijaw kollha xtoqgħod ħafna fl-ambjent li qed niffilmjaw il-kunċert fih li huwa l-Palazz tal-Verdala. Kompożitur ieħor Malti li ħandoqqu silta tiegħu huwa kompożitur kontemporanji Ruben Zara, u silta fil-fatt ħatkun l-ewwel eżekuzzjoni ta' mużika ġdida li Ruben kitiba propju għal dan il-kunċert bl-isem ta' Taqbida. U fl-aħħar mill-aħħar l-Orkestra Filarmonika ta' Malta dejjem tagħmilha priorità importanti tagħha illi tgħin u tagħti kuraġġ il-mużiċisti żgħażagħ. Fil-fatt għandna violinista żagħżugħ huwa għandu talentu promettenti ħafna, Stefan Kalleja, li ħajdoq silta li mbagħad forsi jgħidilkom xi ħaġa fuqha iktar fid-dettall huwa stess.
Is-silta li jmiss Estrellita se toħodna il-Messiku. Kif smajna fil-mużika ta' Bartok u ta' Camilleri, il-kompożitur se jirġa' jitrasporta melodija popolari fuq livell klassiku. Dwar dan jidinna aktar il-violinist Stefan Kallija. Estrellita li tfisser kewba żgħira inkitbet minn Manuel Pons u hija kanzunetta popolari ħafna fil-Messiku. Illum ser nisimgħu arranġament sabiħ bejn il-violin u l-orkestra fejn il-violin jieħu il-parti prinċipali u naraw dialogu sabiħ mal-violin u anka mal-orkestra, daqqa mal-flauts, daqqa mal-korda, l-istrumenti tal-korda. Apparti minn hekk naraw storja ħelwa kif dan l-arranġament sar meta il-violinist Jascha Heifetz kien fil-Messiku u sema din il-biċċa mużika waqt li kien f'ħanut tal-kafè. Waqt li qed jismagħha beda jieħu jikteb xi noti fuq sarvetta mar fil-kamra tiegħu irranġa u flaxija ppreżenta lil pubbliku. U llum se nisimgħu dan l-arranġament ta' Estrellita. Se ngħaddu issa l-silta oħra minn Malta, Taqbida tal-kompożitur Ruben Zara. Bħal kull forma oħra ta' arti anke l-mużika klassika tevolvi u tinbidel ma' żmien. U fil-mużika tiegħu Zara qed ifittex estetika ġdida, moderna u kontemporanja. Iżda nisimgħu direttament mingħand il-kompożitur innifsu. Taqbida huwa xogħol għal Chamber Orchestra. Il-formazzjoni hija interessanti għax qed naraw l-istrumenti kollha tal-orkestra iżda mhux f'taqsima bħala strumenti solistiċi.
Il-lingwaġġ, l-estetika ta' din is-silta huwa modern, kontemporanju. Iżda nittama u nħoss illi s-sens ritmiku li fih dan ix-xogħol irrendih aċċessibbli għal pubbliku wiesa'.
Jum l-Indipendenza huwa jum ta' ċelebrazzjoni u xira li nagħlqu b'mużika allegra u festiva. Carmen Suite tal-kompożitur Russu Rodion Shchedrin titrasforma siltiet mill-mużika tal-opra Carmen ta' Bizet f'qawsalla ta' kuluri ġodda għal perkussjoni u l-korda.
Bek fisem l-Orkestra Filarmonika Nazzjonali nsemmilkom kif ġejna fit-tmiem dan il-kunċert ta' Jum l-Indipendenza 2020 bil-Palazz Verdala f'kollaborazzjoni ma' Festivals Malta taħt il-patroċinju tal-President ta' Malta l-Eċċellenza tiegħu, Dr. George Vella.